navilena elisnulek, lisbahania lintis jet mazmin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, rebbieħ fuq id-dnub u l-mewt, il-qawwa tal-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għall-erwieħ tal-familja Kamilleri u Koli Buttigieg. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal-misteri għad-disa. Int kollok tieba għal-midimbin mulej ħniena. Kristu, li rbaħt id-dnub u l-mewt biex aħna ngħixu fik. Kristu ħniena. Mulej Ġesu, inti ferħ ta' min iħobbok, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajra l-glorja kbira tijek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf t'Alla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek ilori Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, inti salvajtna bil-misteru tal-Eid. Wettaq lil poplu tiegħek f'dan id-don qaddis biex issa li kiseb il-ħelsin sħiħ iħabbrek għal dak il-għena tas-sema li jittama tiegħu qiegħda tferħu fuq l-art. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arim il-ktib tal-Atti tal-Apostli. Narejt il-50 Pietru qal lin-nies tal-Ludija. Ħajkun jaf fi żgur il-poplu kollu ta' Iżrael li lil dan Ġesu li intom sallabtuh Alla għamlu mulej u Messija. Dan il-kliem li semgħu laqtilhom qalbhom u qalu lil Pietru u lill-Apostli l-oħra: L-aħwa, x'għandna nagħmlu aħna? U Pietru weġibhom: Indmu u jitgħammed kull wieħed minnkom fl-isem ta' Ġesu Kristu għal maħfra ta' dnubietkom u intom tirċievu id-don tal-Ispirtu Santu. Għax il-weda qiegħda għalikom u għal uliedkom u għal dawk kollha li huma fil-bogħod, dawk kollha li l-mulej Alla tagħna sejħilhom. U b'ħafna kliem ieħor tawhom xhieda u issewhom billi qalulhom: Salvaw lilkom infuskom minn dan in-nisa l-ħażin. Għalhekk dawk li laqgħu kelmtu tagħmdu u dakinhar ingħaqdu mad-dixxipli madwar 3,000 ruħ. Il-kelma tal-mulej. Bit-tieba tal-mulej mimlija l-art, bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Sewwa hi il-kelma tal-mulej, kollox bil-fedeltà huwa għamel. U iħobb id-dritt u s-sewwa, bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Araw, għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżgħu minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tieba tiegħu, biex jeħilsilhom mill-mewt ħajjithom u jaħjihom fi żmien il-ġuħ. Bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Ruħna tixxenna għal-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna
ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna kif fik hi t-tama tagħna. Bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Sekwenza. Ħajollu l-insara b'tifħirhom il-vittma tal-għid għax feda il-ħaruf in-naċ tiegħu mill-jasar tal-mewt. Ġesu raġa ħabbeb il-midneb ma' Alla l-missier. F'taqbida tal-aġeb mal-ħajja inqerdet il-mewt u qamsit il-ħajja mill-qabar isaltan rebbieħ. Għajdilna Marija ħabrilna fit-triq lil min rajt. Inrajt qabar Kristu l-irxoxta fis-sebħ tal-qawmien. Rajt l-anġli li ġew jagħtu xhieda il-faxxa illi żar. Irxoxta mill-mewt Kristu Sidi li fih ittamajt. Maru l-Galilija qabilkom hemmhekk se tarawh. U nemmen li llum Kristu rxoxta tassew mill-imwiet. Int mela Sultan ħenna lina u Kristu rebbieħ. Amen. Alleluja. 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 Danu il-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Marija baqgħet il-barra mill-qabar tibki. Kif kienet qiegħda tikbi tbaxxiet lejn il-qabar u rat żewġ anġli lebsin l-abjad bil-qiegħda, wieħed in-naħa tar-ras u l-ieħor in-naħa tar-riġlejn fejn kienu qiegħdu l-ġisem ta' Ġesu. Huma qalula, Mara, għalfejn qiegħda tibki? Hi wieġbet, għax ħadu lil Sidi u ma nafx fejn qegħduh. Kif qalet hekk daret lura u rat lil Ġesu wieqaf iżda ma ntebħitx li kien Ġesu. Ġesu qalilha, Mara, għalfejn qiegħda tibki? Lil min qiegħda tfittex? Hi ħasbet li kien il-ġardinar u qaltlu, Sinjur, jekk ħadtu int minn hawn għejdli fejn qiegħdtu u jiena nġibu lura. Ġesu sejħilha, Marjam, hi daret u qaltlu bil-ludi, Rabbudi, jiġifieri Mallem. Ġesu qalilha, la tmissnix, għax għadni ma tlajtx għand missieri, imma mura għand ħuti u ngħidilhom li se nitla' għand missieri u missierkom, Alla tiegħi u Alla tagħkom. Marija ta' Magdala marret għand ix-xiepli u tagħthom l-aħbar. Rajt il-mulej u qaltilhom x'qalilha. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum jirrakkontalna dan ir-rakkontek sabiħ ta' Marija li tfittex lil Ġesu ħdejn il-qabar. U l-anġli stess jgħidula lil min qiegħda tfittex. Forsi din hi domanda li jiena u int jeħtieġ nagħmlu fil-fond ta' qalbna. Fil-ħajja tiegħi x'qiegħed infittex? Qiegħed infittex lili nnifsi jew lil Ġesu? Interessanti li l-ewwel kelmiet ta' Ġesu li jgħid lil Marija ta' Magdala u jistaqsija għalfejn qiegħda tfittex. Imbagħad ikompli jgħidilha hi stess tgħidlu għax ħadu lill-mulej. Il-mulej ħadd ma jista' jieħudulna. Il-mulej qiegħed magħna. Infatti għall-ewwel mistoqsija li Marija ta' Magdala li Ġesu jagħmel lil Marija, Mara għalfejn qiegħda tibki, lil min qiegħda tfittex, hi ma tarfux u taħsbu l-ġennien. Imma hekk kif isejħilha b'isimha
hija tara fil-mulej. U l-isem ta' Marija mhux xejn għajr Marjam li jfisser il-maħbuba tal-mulej, il-magħżula tiegħu. U hawn meta aħna nintebħu li l-mulej huwa magħna, hemmhekk insibuh meta aħna nemmnu tassew li aħna eżies għalih. Nemmnu tassew li hu jafna bisimna. Nemmnu tassew li hu iħobbna. Għax l-imħabba meta aħna nduqu l-imħabba tiegħu dik ma jista' jieħodilna ħadd. Jew nitolbu l-mulej biex jagħtina hekk l-ispirtu tiegħu ħalli aħna tassew nikbru fl-għarfien tal-imħabba ta' Alla lejna. Nroddu ħajl il-missier li jagħmilna denji li nsiru u li jiet id-dawl. Nitolbuh u ngħidulu dawwa l-mulej l-ispirtu tagħna, dawwa l-mulej l-ispirtu tagħna. Biex il-poplu nisrani jkun xut ta' Kristu u l-xost billi jibqa' fidejl għal wedijiet tal-mamudija. Nitolbu mulej l-ispirtu tagħna biex il-bnedmin tal-lum jinħelsu minn kull nisel ħażin ta' dnub, jiġħdu l-emil tax-xitan u jikbru fil-verità u l-għarfien tal-Evanġelju. Dawwa l-mulej l-ispirtu tagħna. Għalina il-koll biex kull Ewkaristija tkun għalina laqa personali ma' Kristu l-xost preżenti fil-kelma u fl-Ewkaristija. Nitolbu. Min dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, il-magħżula, il-maħbuba tiegħek, kompli mulej ixħed fuqna il-koll l-imħabba tiegħek, partikolarment fil-familji tagħna, fuq il-morda u fuq dawk kollha li qegħdin iduru bihom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Mulej Alla tagħna fil-misteru tal-ħejta ibnek, inti qajjimtna għal ħajja ġdida. Għenna nfittxu il-ħwejjeġ tas-sema fejn Kristu qiegħed fil-lemin tiegħek u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħudi biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħen mulej għall-familja tiegħek u wilqa l-offerta li qiegħda tagħmillek. Għatija l-għajnuna u l-ħarsin tiegħek biex ma titlifx il-grazzi li qalet
u tasal għallena ta' dejjem fis-sema bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru il-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar jinxandruha f'dan il-jum li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħa id-dnubiet tad-dinja bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxandar ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema u s-setat tal-anġli jinsġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla għeda itennulek. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Għaddejs ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex mirrajh bati ħajl ħobs, radd il-ħajr qasam taħal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li xirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed li lna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Bil-Mamudija aħna sirna uliet il-Missier u għalhekk ngħidu: Missierna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni,
Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix tħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsaltan ħaj, Alleluja. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsaltan ħaj, Alleluja. Il-Kristu tal-ħdejja, Jissid wis-sultan, bebi fuq il-mewt, għawitu setan, nannu għalenija, glorja u morjija. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsaltan ħaj, Alleluja. Arbina tax-xewqa. Ġesu, jina nemmen li jent insab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik fija, imma bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment. Nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena ninaqat miegħek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, inti tajt lill-familja tiegħek il-grazzja kollha tal-Magħmudija. Għati widen għat-talb tagħna u għamil li qlubna jitħejjew tajjeb biex ikun jistħoqilna ilena ta' dejjem bi Kristu Siedna. Poġġu il-morda tagħna dak kollha li huma milquta minn din il-pandemija, partikolarment il-morda dak kollha li jduru bihom. U għalhekk ngħidu flimkien Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin,
issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Nkomplu ngħixu fil-paċi ta' Kristu xost. Alleluja, alleluja. Inroddu ħajr lill-Alla, alleluja, alleluja. Maria jifraħu tenna, alleluja, għax dak li inti snaqlek tkun ommu, alleluja, il-mewt reba kif jinħabbar, alleluja, għalina l-Alla jitlob, alleluja.